Nies iridu jkunu parti f'din il-ġlieda rġajna mhux biss biex inġibu l-flus tagħna lura, mhux biss li naraw li ssir ġustizzja, imma saħansitra illi nissalvagwardjaw id-demokrazija f'pajjiżna. Għalhekk huwa importanti ngħid fundamentali illi kulħadd jagħmel il-parti tiegħu żgħira kemm żgħira biex nagħmlu dan flimkien. Appell ċar mix-Shadow Minister għas-Saħħa Adrian Delija waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret il-ġimgħa quddiem l-isptar San Luqa. Wieħed mit-l-isptarijiet li fi kliem Adrian Delija tħalla f'telqa u abbandun meta suppost kien parti minn żvilupp li fi kliem il-Gvern kellu jkun world class. Adrian Delija rimarka kif is-sentenza tal-Qorti tal-Appell ikkonfermat li mill-bidunet l-intenzjoni qatt ma kienet li jsir investiment massiġġ fi tliet sptarijiet iżda li jsir frodi b'detriment għal poplu Malti u Awċi li spiċċa nsteraq 400 miljun euro. Frodi li jar minn hekk sar kompliċità mal-ogħla esponenti tal-Gvern. Għaldaqstant Adrian Delija insista li għalkemm il-Partit Nazzjonalista ħadem sabiex il-qorti tikkundanna dan id-deal, jinsab kommess li jibqa' jiġġieled għalik sabiex jinġibu lura l-400 miljun li nsterqu. Aħna mix-xaħta l-oħra qed naħdmu għalik. Aħna mill-banda l-oħra ġibna l-isptarijiet lura għalik. Aħna mill-banda l-oħra qed ninsistu qed nesiġu illi nġibu lura l-400 miljun għalik. Aħna qed ninsistu li ssir ġustizzja. Li kull min żbalja, li kull min kiser il-liġi, li kull min abbuża mill-poter ibati u jsofri l-konsegwenzi għax inti wkoll jixraqlek li tgħix f'pajjiż fejn issaltan id-dritt u jkun hemm il-governanza t-tajba. Din il-konferenza tal-aħbarijiet kienet indirizzata wkoll mix-Shadow Minister għall-Kura Primarja u s-Saħħa Mentali Ian Vassallo, fejn fost l-oħrajn semma kif l-isptar Mater Dei mhux ilaħħaq mal-pazjenti. B'ħafna jispiċċaw jingħataw il-kura fuq stretchers fil-kuluturi jew fil-librerija tal-isptar mingħajr aċċess għax-showers u toilets. Vassallo insista li dan kollu juri kif il-wedit li wieħed il-Gvern Laburista fl-aħħar 11-il sena tallew biss fuq il-karta. Aħna llum qegħdin nitkellmu f'isimkom għaliex nemmnu li daw l-400 miljun li l-Gvern seraq minnek minn ħalqu lidek. Iva seraqhom mis-servizz tas-saħħa tiegħek. U llum qed nispiċċaw biex noqogħdu nistennew biex ningħataw kura. Il-kura li tant hija bżonn. Hemm ħafna iktar setturi nista' nsemmi, però l-importanza hija din. Il-Gvern lilek bedek il-bot mill-kura li inti għandek dritt għaliha. Inti għandek dritt li tgħix tajjeb, tgħix f'saħħtek u fejn ikollok bżonn tingħata l-kura. Min-naħa tagħha l-kandidata l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Norma Camilleri qalet li s-settur tas-saħħa għandu jingħata priorità f'pajjiżna għaliex jolqot il-kulħadd. Dan fil-waqt li insistiet li mhux aċċettabbli li jkollok lista twila ta' stennija għall-operazzjonijiet varji. Bl-operazzjonijiet skedati jispiċċaw jitħassru ta' kuljum. Dan kollu qed jikkawża iżjed stress fil-ħajja tan-nies u dan apparti lil professjonisti f'dan il-qasam minkejja li qed jaħdmu qatih jiġġieldu kull ostaklu, sfortunatament qed jispiċċaw jaqtaw qalbhom għaliex il-kundizzjonijiet fl-isptarijiet saru diffiċli wisq. Ma jistax ikun il-Gvern ikompli jipponta subajh u jattakka. Il-Gvern preżenti ilu fil-poter 11-il sena u naħseb li dan huwa żmien biżżejjed biex jagħmel pjantazzjoni u jattwaħ. Il-pazjenti huma umani u mhux numri. Il-Partit Nazzjonalista dejjem wera u jkompli juri r-rieda li jikkollabora biex joffri soluzzjonijiet ħalli verament nieħdu ħsieb il-pazjenti tagħna u nofrulhom ambjent terapeutiku u nofru r-risorsi bżonn juża inkluż ambjent lil professjonisti tagħna li nassigurakom huma ta' kwalità tajba u li qed jagħmlu l-aħjar li jistgħu għas-soċjetà tagħna minkejja d-diffikultajiet kbar li qed jiltaqgħu magħhom. Desiree Grek, Net News.